il teknoloġija li għet jiproponu sargass tħammeċ inqas l ambjent u l kontijiet ta' d-dawl jiġu irħas. Il-għvenju li l-investiment erba snin iżda baqa melxejn. xejn. Minflok investa f-Power Station li taħdem bl-aktar fuel im il-heavy fuel oil. Power Station li tiswa il pajjiż aktar minn 200 miljon euro. Nasab irraġunaw li inti short term dakizmien ma stajnix nilqu dik l-investiment, l-infrastruttura neċessarja u l-ura għamlu din deġizjoni li ikonna morru għal heavy fuel oil. Meta kienet jihu fil-program TX se prezentat minn Mirjam Dalli, l eks ministru ġezmont Muljet għalli kien jammel sens li pajizna investi fil-teknologija li għet jiproponu sargas. Ja nasab li tant il-limata xejn jista jkun hemm prezzoli għalih li naseb huwa wert li ninvestu ninvestu f'dit tip ta' investigazzjoni. Fil-programm ħasem ukoll il-kelim l laburista Joe mizzi. Huwa qal li l-Maltin kellhom iħallsu prezz qares għaliex l Malta l-investiment neċessarju. Minħabba fekk għal mizzi pajjiżna ġieli ffaċċja akkażjonijiet ta' complete blackout. Konsegwenza ta' dan il-paniku, għal-mizzi, il-għvern spiċa għazellar l teknoloġija li tħammeċ l-aktar l-ambjent. Dwar dan, ġezmont muljet għalli l-għvern kien kostret din l-azla, għalli xħalla dan l-investiment jaqal ura u pajjiżna spiċċa blazla. Tanka jina stess kon, tanka isma, imma għalfejn ma morni xal u r-risposta forse ma kienx jam dak l-investiment li se L-impjanta sargas kien jam l-enerġija f'pajjizna fost l-aktar irħisa fl europa U bekk kienet gawdi l-kompetittività.